Fost tradizzjonijiet qawwija f'dawn iż-żminijiet ta' festi hija l-ikla ta' nofsinhar fejn il-familja minn n-niet san-neputijiet tinġabar taħt l-istess saqaf u madwar l-istess mejda biex jieklu flimkien. Madankollu għal eluf ta' residenti fid-djar tal-anzjani din it-tradizzjoni baqgħet biss fil-memorji tagħhom. Crew ta' One News bakkar fl-kċina tar-residenza ta' San Vincenz de Paul u hemmhekk segwejna tħejjiet li bdew isiru għall-ikla tal-miliet. Rajna bajnejna li l-ġurnata tal-miliet kienet impenjattiva ħafna għal ħaddiema fil-kċina ta' San Vincenz de Paul. Il-ħaddiema deru għaqoċċa jaħdmu biex joffru lill-anzjani ikla tal-miliet skont ix-xewqat tagħhom. Amon Baldacchino, ix-xef tal-kċina li ġiet inawgurata din is-sena, stqar li l-ħaddiema jagħmlu mill-aħjar biex jikkuntentaw lill-anzjani u jħejjulhom ikla tal-miliet bħala tajjeb. Għanna daħħalna d-dundjan, ovvjament, li huwa l-element prinċipali dal-menu, ħabba li għandu xaqsam iktar mal-miliet. Użajna ma' soppa tal-faqqieħ għamil daħħalna l-qastan, għax huwa ingredienti ieħor li għandu xaqsam mal-miliet. U nippruvaw ndaħlu affarijiet li ma nużawhomx is-soltu. Daħħalna t-salset tal-Malti, mal-aġin, daħlu iktar bħala ħelu daħħalna Christmas cake biex nżommu l-anzjani iktar kuntenti u jkollhom element differenti mis-soltu bħala ikel. Baldacchino qal li għal dan il-jum ħejja kliet apposta sabiex jaqta' xewqat tal-anzjani fosthom id-dundjan li jibqa' l-aktar popolari f'dan iż-żmien tas-sena bil-bżar u l-melħ u bosta ħwawar oħra. Miegħu il-patata l-forn tqarmeġ flimkien mal-laħam u xi ftit ħaxix il-forn. Nikkuntentaw għax nisimgħu xiridu huma biex nimplementaw ħafna fil-menu sana, naraw li nużaw affarijiet li jixtiequ huma iktar jaraw fil-menu u għalina huwa ta' onur li nsajru għalihom għalkemm huwa differenti forsi minn tisjir f'lukandi jew minn tisjir f'restorant. Però xorta hemm il-preġu li inti qed tagħmel li xi ħadd kuntent li f'da żminijiet huwa waħdu li forsi m'għandux min iżuru. Allura tkun u iktar ta' preġu għalina li nsajru għall-anzjani. Baldacchino jgħid kif 6 xhur wara li fetħet din il-kċina ġdida f'San Vincenz b'investiment ta' 4 miljun euro, ix-xogħol brabta ma' tħejjiet tal-ikel sejjer tajjeb ħafna u fuq kollox l-ikel li ħireġ minnha qed jinżel għasel mal-anzjani fir-residenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.